the electorate that takes that decision and not Parliament. This year? I hope, yes, this year. Il-Prim Ministru qal li d-deċiżjoni dwar jekk f'Malta għandux jidħol id-divorzju jew le jiddeċidi għall-poplu f'referendum malajr kemm jista' jkun. Gonzi qal li ma jaqbilx li din ir-responsabbilta għandha taqa' fuq il-Parlament għaliex id-divorzju ma kienx parti mill-wedjiet elettorali tiegħu. Mistoqsi jekk preġudikax il-kwistjoni tad-divorzju meta saħaq li huwa kontra, Gonzi qal li l-pożizzjoni tiegħu m'għandix tinfluwenza lil membri tal-eżekuttiv tal-partit tiegħu. Issa li l-Prim Ministru ddeċida li se jsir referendum din is-sena għamed diskussjoni oħra dwar x'mistoqsija għandha titpoġġa quddiem il-poplu biex jiddeċiedi fuq il-kwistjoni tad-divorzju. Bil-moviment IVA u l-grupp Żwieġ mingħajr divorzju jesprimu fehmiet differenti. Aħna nixtiequ li fil-verità il-mistoqsija tkun waħda speċifika li tajt li dan huwa tip ta' divorzju li trid tkun ilek 4 snin mill-aħħar 5 li m'intix mal-partner tiegħek, mar-raġel jew l-mara tiegħek, li jridu jkun il-manteniment li ħadu ħsiebu diġà u li l-partijiet provaw jirrikonċiljaw u din ir-rikonċiljazzjoni ma rnexxietx. Kif jiġi riżolt dal-ixu fil-pajjiż jekk hux b'referendum jew b'modi oħrajn ma tħallniex. U aħna aperti l-importanti li jiġi riżolt mingħajr dewmien, però jiġi riżolt wara li tkun ingħatat l-informazzjoni kollha possibbli fuq l-impatt li jista' jħalli d-divorzju fis-soċjetà Maltija.